Fi-11 ta' filgħodu ta' 11 jum fi-11 xahar tal-1918 spiċċat il-Gwerra Kbira. Ġurnata li tibqa' mfarkra fl-istorja bħala jum it-tifkira, jew aħjar Poppy Day. Għallim il-Kullett Santa Teresa ħass li din il-ġurnata qiegħda tmut ftit ftit u li ma kienx qiegħda tingħata l-importanza li jistħoqilha fl-iskejjel. Għaldaqstant, l-iskejjel sekondarju tal-Kullett Santa Teresa din is-sena nedew proġett intis biex ġeddet it-tradizzjoni marbuta ma' jum it-tifkira. Rajt illi aqqas biss issemma xejn fuq remembrance u għat li rrid naħdem fuq xi ħaġa biex din nerġgħu nqajmuha naqra. Meta ġew mistoqsija fuq din il-ġurnata speċjali, bosta mill-istudenti ma kienu jafu xejn dwarha. Is-sitwazzjoni issa hija ferm differenti għax mhux biss jafu sew dwar dan il-jum u t-tifsira tiegħu, imma talmu dwar dan bl-aħjar mod possibbli, billi ħadmu fuq proġett ma' bosta għalliema. Iddikjaraw gwerra kontra l-Allejati u bekk Malta spiċċat attakkata mit-Taljani. Però l-gwerra ġabet ukoll xi effetti pożittivi għaliex daħlu drittijiet tal-bniedem u n-nisa kellhom iżjed sehem fis-soċjetà. Fost attivitajiet li jagħmlu żaru l-oqbra militari f'Pembroke, studjaw poeżiji tal-gwerra bil-Malti, bl-Ingliż, Franċiż, Ġermaniż u anke Taljan. Iddiskutew il-gwerer u dbatijiet. Ħejjew ukoll kitbiet marbuta ma' din it-tema u rew entużjażmu kbir fix-xogħol tagħhom. Fost l-aktar attivitajiet li talmu minnhom kien hemm sensiela ta' intervisti ma' anzjani li jiftakru sewwa żminijiet tal-gwerra f'Malta. Għal-ħabta ta' 11 ta' bil-lejl. Għallunna jekk iddoqqu s-sarena tkun veru der-rejd. Minn dawn l-anzjani, it-tfal setgħu jisimgħu direttament ir-rakkonti tal-kefrija u tad-dbatija li kellhom jgħaddu minnhom dawn in-nies fit-tieni gwerra dinjija. Dawn ir-rakkonti kienu ffilmjati biex l-istudenti jimmuntaw dokumentarju qasir li jkun jistgħu jgħadduh lill-ġenituri u lill-pubbliku ġenerali permezz tal-website tal-Kullett Santa Teresa.